Illum il-Park tan-Natura f'Xrobb l-Ghagin infetaħ għall-pubbliku. Bosta attivitajiet organizzati minn Nature Trust fosthom ħasil tal-karozzi, diversi stands u attivitajiet oħra tfal. Dan l-avveniment sar bl-għan li tingħata informazzjoni tqajjem kuxjenza dwar l-Iżvilupp sostenibbli tal-park għall-pubbliku. Xi volontira ħaddiema tal-HSBC ħadu sehem f'xi xogħol ta' manutenzjoni tal-park billi żebgħu iċ-ċint tal-injam li jinstab fuq barra taċ-ċentru kif ukoll bnew passaġġ tal-ġebel mal-faċċata taċ-ċentru. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli l-Ambjent u Tibdil fil-Klima li Brincat li kien preżenti għal dan l-avveniment ingħata informazzjoni dwar il-proġett il-ġdid li Nature Trust qed tniedi fis-żmien li ġej. Proġett magħruf bħala Phase 2 li jikkonsisti minn ċertu riabilitazzjoni għall-annimali u ċentru ta' emerġenza fil-Mediterran għal diżastri li jistgħu jiġu kawżati minn tixrid taż-żejt. Brincat awgura lil Nature Trust tal-ħidma tagħhom anke bħala r-rebbieħa uffiċjali tal-Energy Globe Award 2013. Premju prestiġjuż li se jingħataw fis-16 ta' Mejju li ġej f'Ruma. Il-Ministru Brincat flimkien mal-President Eżekuttiv ta' Nature Trust Vincent Tattart u l-Kap Sostenibilità Korporattiva Joseph Camilleri ħawlu siġra bħala tifkira ta' din l-attività.